Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma li qed jirrifjuta milli jiddiskuti l-fatt li jinsab fil-qalba ta' investigazzjoni mill-Pulizija. Ġimgħa minn l-ġurnal The Sunday Times ippubblikat storja li qalet li Delija tiġi investigat brabta mal-legat każ ta' ħasil ta' flus minn Bridel f'Soho, Delija baqa' jirrifjuta li jidher qudiemlu la strutturi tal-Partit Nazzjonalista. Dan ikkonfermah Delija nnifsu meta mistoqsi minn One News. Dr. Delija, tikkonferma rapporti tal-biera ħarġu fil-medja li inti għadek ma laqgħetx il-grupp parlamentari u l-amministrattiv sabiex jiddiskutu delegazzjoni ħarġu fil-konfront tiegħek? U le, sal-lum qatt ma kien hemmx niddiskutu għax s'issa jiena minn infurmat b'ebda investigazzjoni fil-konfront tiegħi. Dan meta l-aħbar ilha magħrufa sa mill-ewwel ħadd ta' Diċembru. Dan l-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni qed jurta mhux ftit lill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, l-istess esponenti esprimew ir-rabja tagħhom mal-ġurnali dwar il-mod kif qed jiġi trattat il-Partit Nazzjonalista. Huma spjegaw kif il-grupp parlamentari u l-Kunsill Amministrattiv ma ddiskutew xejn mill-allegazzjonijiet li qed iħammru wiċċ il-kap Nazzjonalista. Meta reġa' kien mistoqsi għaliex ma ħassx il-bżonn ta' diskussjoni fil-partit tiegħu stess, il-kap Nazzjonalista ħarab minn fuq l-adba tal-qorti u waqqaf lill-ġurnalist ta' One milli jkompli jsegwih. Ma fil-medja ħaġa tiktar darba li hemm l-investigazzjoni, Dr. Delija. Dr. Delija, imma fil-medja kemm iktar minn ġurnata waħda. Intant, brabta ma dawn l-istess allegazzjonijiet, il-medja tal-Partit Nazzjonalista tinsab għaddejja b'dedija sħiħa biex tipprova tistabbilixxi minnu s-sors wara din l-istorja. Sfortunatament, minkejja li għamlu aktar minn sena jippritkaw favur il-libertà tal-espressjoni, il-Partit Nazzjonalista spiċċa jattakka l-medja u jintimida s-sorsi ħalli waqaf lill-ġurnali milli jagħmlu xogħolhom.